Il-Qorti Kostituzzjonali ddeċidiet favur li tintlaqa it-talba tal-vittmi tal-abuż sesswali f'Dar San Giuseppe biex il-kawża tagħhom għall-kumpens tinstema' minn imħallef differenti. Dwar dan il-każ żewġ qassisin kienu ntbagħtu l-ħabs. Iżda eventwalment il-vittmi fetħu kawża għall-kumpens u din spiċċat quddiem l-imħallef Joseph Armikallef li huwa wkoll fit-tmexxija ta' Radju Marija. Xi ħaġa li l-vittmi ma ridux minħabba li l-kawża tagħhom kontra l-Arċidjoċesi. Iżda l-qorti preżeduta mill-imħallef Market Kuti ma kienx laqgħet din it-talba. Il-vittmi appellaw mis-sentenza, insistew li l-kawża ma setax tinstema' minn xi ħadd daqshekk qrib tal-kurja. Fis-sentenza tagħha l-Qorti Kostituzzjonali preżeduta mill-Prim Imħallef qalet illi għalkemm u minnu li l-Assoċjazzjoni Radju Marija għandha tmexxija indipendenti mill-Arċidjoċesi, id-direttur ta' Radju Marija xedt illi meta jiżgarra jibgħat għalih l-Arċisqof. Għalhekk intqal li m'hemmx ħelsien totali bejn iż-żewġ naħat. Fid-dawl ta' dan il-qorti laqet l-appell kostituzzjonali u għalhekk ordnat li l-każ ma jibqax jinstema' quddiem l-istess imħallef. Il-vittmi kienu kuntenti b'din is-sentenza. Iġlida tiegħi hija fejn bniedem mhix xejn dejjem jitriġġielet u kelli ġifieri ġlieda ma' sur kbir bħalma kulħadd jaf li toħodha mal-Knisja u mhux daqshekk kiżi. Ma fl-aħħar mill-aħħar s'issa wasalna ġifieri ningrazzja lill-qorti ġifieri tal semat il-datana u aħna għadna għaddejjin biġlida inkomplu bil-ġlida tagħna fejn l-isqof qiegħed jgħid li mhux responsabbli. Ma tistax ġifieri li mhux responsabbli meta inti kollok it-tfal qegħdin f'idejk u fimt? Il-qorti issa tappunta imħallef ieħor biex it-talba l-kumpens tkun tista' tibda tinstema'.